Is-seba' ktieb. It-tela lejn il-verità. Żożiti bil-ħażen u l-faħx tagħha kienet issa mejta u bdejt insir raġel magħmul. Iżda aktar ma nikber fil-għomor, aktar kont naqa' fil-fruat u l-kruwa ta' ħsibijieti. Ma stajtx naħseb f'sustanza oħra ħlif dik li aħna mdorrijin naraw bajnejna. Minn mindu qbad nisma' xi ħaġa fuq il-erf. O Alla, ma bqajtx inġibek f'moħħi f'sura ta' ġisem ta' bniedem. Dan il-ħsieb ħrabtu dejjem u fraħt li sib din il-verità fil-fidi tal-om spiritwali tagħna, il-Knisja Kattolika tiegħek. Biss ma sibtx kif nista' naħsbek xorta oħra. Jien bniedem u xi bniedem. Kont nasar moħħi biex naħseb fik bħala Alla l-kbir, wieħed u veru. B'qalbi kollha emmint li int ma tistax titħassar jew tittiefes jew tinbidel. Iżda ma kontx naf kif jew mnejn u ġej li inti hekk. Imma kont nara sewwa u b'mod ċert li dak li ma jitħassarx u aqwa minn dak li jitħassar. Żammejt bla tlaqliq li min ma jistax jittiefes u ola minn dak li jista' jittiefes. U min b'xejn ma jista' jitbiddel u aħjar minn dak li jitbiddel. Min qalbi kont noħroġ ħajta qawwija kontra dak kollu li dari kont infantas u nagħmel kemm niflaħ biex b'din il-għajta nkeċċi minn quddiem il-għajnejn ta' moħħi il-kotra ta' ħsibijiet maħmuġa li kienu jittajru madwari. Iżda hekk kif inwarrabhom, f'tebqa ta' għajn kienu jerġgħu jiġu l-koll f'daqqa u jinxteħtu fuq ħarsti u jdalmu wieli. U hekk għad li ma kontx nistħajlek f'sura ta' ġisem ta' bniedem. Kont iżda nħossni mġiel naħsbek xi ħaġa qisha ġisem mifrux fl-ispazji tad-dinja, jew imxerred fl-ispazji bla qies barra mid-dinja. Ġisem li ma jistax jitħassar jew jittiefes jew jinbidel, li għalija kien aqwa mill-ġisma li jitħassru u jittiefsu u jinbidlu. Dan kien jiġrili għax jekk moħħi jaħseb f'xi ħaġa li mhijiex f'dawn l-ispazji. Kien jidirli li din il-ħaġa hija xejn li hu xejn tassew. Bħal meta spazju jkun vojt, jekk ġisem jitneħħa minn post li jibqa' battal minn kull ġisem tal-art, jew tal-baħar, jew tal-ajru, jew tas-sema, u b'dana kollu jibqa' jeżisti bħala post vojt, qisu x-xejn li għandu l-ispazju tiegħu. Għalhekk qalbi twebset, jiena nnifsi ma rafx sewwa x'jien naħseb. Jekk ħaġa ma tkunx imxerda jew mifruxa, jew maquda, jew imwessa fl-ispazju, xi ħaġa li l-ispazju jasaħħa jew jista' jasaħħa, kien jidirli li dik il-ħaġa ix-xejn li hu xejn. Moħħi kien jara l-istess suriet li għajnejja huma mdorrijin jaraw. Ma ntbaħħx lil moħħ li jsawwar dawn is-suriet huwa xi ħaġa differenti minnhom, xi ħaġa kbira tassew, għax inkella ma kienx isawwarhom. Lilek ukoll, ħajja ta' ħajti. Kont naħsbek xi ħaġa kbira fl-ispazju bla qies, tinfet minn kull imkien id-dinja kollha kemm hi. U minna tinfirex ma' kull imkien, fl-ispazji kbar bla tarf, b'mod li l-art ikolla lilek, is-sema jkollu lilek, u l-ħwejjeġ kollha ikollhom lilek u jingħalqu fik minn kull naħa tagħhom.
waqt li lilek ma jgħalqek xejn. Bħalma l-ġisem tal-arja, ta' din l-arja li tagħti d-dinja, ma jfixkilx li x-xemx milli tinfdu bir-raġġi tagħha bħalma ċċartu jew taqsmu, imma timlieħ bid-dawl tagħha. Hekk kont naħseb li l-ġisem tas-sema u tal-ajru, tal-baħar u tal-art ukoll jinfetaħ għalik ħalli tinfdu minn kull parti tiegħu, kbira jew żgħira, u jilqa' l-preżenza tiegħek fih. Int li bin-nifs tiegħek li ma jidirx tmexxi l-ħlejjaq kollha tiegħek minn ġewwa u minn barra. Dan hu li kont nistħajjel għax ma stajtx naħseb xort oħra. Imma tqarraqt għax kieku kien bħalma ħsibt. Biċċa kbira mill-art kien ikollha biċċa kbira minnek. U biċċa żgħira minnha kien ikollha biċċa żgħira minnek. Il-ħwejjeġ kollha kienu jkunu mimlija bik, imma l-ġisem tal-junfant kien ikollu milja aktar kbira minn dik li jkollu l-ġisem ta' għasfur tal-bejt, għax li l-junfant huwa akbar u jieħu post iżjed. U hekk int kont titqassam u ssir biċċiet fil-postijiet kollha tad-dinja. Biċċa kbira minnek f'post kbir u biċċa żgħira f'post żgħir. Xejn minn dan ma hu veru. Imma int kont għadek ma dawwalx id-dlam tiegħi. Kien ikun biżżejjed għalija mulej li nwieġeb lil dawk il-qarrieqa mqarqa u ċarlatani mbikkmin li l-kelma tiegħek ma kinitx fuq xoftejhom. Kien ikun biżżejjed, iva, li nweġibhom b'dak li Nebridju kien soltu jgħid sa minn meta kien għadu f'Kartaġni. Kliem li kien jaġġibni x'ħin nisimgħu. X'jista' jagħmillek dak il-ġens ta' dlamijiet, jew ma nafx naqbad insejjaħlu, li huma dejjem eqidewulna qudiemna bħala ħaġa kbira kontra tiegħek. X'jista' jagħmillek la darba ma tkunx trid tissara miegħu? Jekk iwieġbu li jista' jagħmillek sara, dan ikun ifisser li int tista' tittiefes u titħassar. Jekk imbagħad iwieġbu li ma jista' jagħmillek xejn, ma jkunx hemm għalfejn tissara miegħu. Wara kollox, tkun taqbida li fiha sehem minnek, jew wieħed mill-membri tiegħek, jew frott mill-istess sustanza tiegħek jitħallat mas-setat kontrarji għalik u ma' natura mhux maħluqa minnek u dawn iħassruh u jbaxxuh. Mill-lena jwaqqawh fil-miżerja u jkun jaħtieġ il-għajnuna ta' min jeħilsu u jsaffih. Dan is-sehem minnek kien ikun ir-ruħ li l-verb tiegħek ħieles u safi u sħiħ kien jaqaf magħha fil-jasar u t-taħlit u t-taħsir tagħha. U madankollu hu stess ikun jista' jitħassar għax ġej mill-istess sustanza waħda. Jekk jistqarru li ma jistax ikun hemm taħsir f'dak li int, jiġifieri fis-sustanza tiegħek li biha teżisti, dak kollu li jgħidu huwa fals u fih is-saħta. Jekk min-naħa l-oħra jgħidu li inti tista' titħassar, dan ikun kliem kollu għerq u ta' min jistmerru. Dan kien ikun biżżejjed bħala tweġiba lil dawk in-nies li wieħed imissu jagħmel minn kollox biex jaqlaħħhom minn fuq l-istonku tiegħu. Għax la huma jħossu u jitkellmu hekk fuqek, ma jistawx jeħilsu mis-sagrileġġ waħxi li jagħmlu b'qalbhom u lsienhom. Jien ukoll, Alla tagħna, sa minn dan iż-żmien
Kont ngħid u nħoss b'saħħti kollha li jien bla taħsir jew tidwir u xejn ma jinbidel minnek. Alla veru li ħlaqt l-erwieħ kif ukoll l-iġsma tagħna u mhux dawn biss, iżda l-ħlejjaq u l-ħwejjeġ kollha. Imma ma stajtx nifhem ċar u bla taħwit minn fejn u ġejn il-ħażen. Der li l-kawża tiegħu hi x'inhi, kelli nfittixha b'mod li minħabba fiha ma nħossnix imġiel nemmen li jista' jkun hemm tibdil falla li ma jistax jitbiddel. Għax inkella jiena stess kont insir dak li kont qed infittex il-kawża tiegħu. Bqajt insaħħaħ qalbi u nfittixha għax kont ċert li t-tagħlim tal-Manikej kien fals. U għalhekk bdejt naħrabhom kemm niflaħ. Kont narhom ifittxu mnejn hu ġej il-ħażen. Waqt li huma stess kienu mimlija bil-ħażen u jaħsbu li s-sustanza tiegħek li titċappas bil-ħażen u mhux is-sustanza tagħhom li tagħmel il-ħażen. Ġieli smajthom jgħidu li l-għażla ħielsa tar-rieda hi l-ħtija li aħna nagħmlu l-ħażen u li l-ħaq ġust tiegħek huwa l-kawża li ġġalna nkunu milħuqa mill-ħażen. Xtaqt nifhem x'ridu jgħidu b'dan, iżda ma seħħ li nara xejn ċar. Kont nipprova noħroġ il-ħarsa ta' moħħi il-barra mill-ammieq li kont fih. Imma kont nerġa' nodos fih. Bqajt nipprova sikwiet u ta' kull darba nerġa' nodos. Dak li kien jerfani lejn id-dawl tiegħek kien dan. Li jien kont daqshekk naf li għandi rieda daqskemm kont naf li jiena ħaj. Għalhekk meta nkun irrid nagħmel ħaġa jew ma rridx nagħmilha, kont ċert fuq li ċert li nkun jien li rrida jew ma rridix. U ndbaħt dejjem iżjed li sewwa sew hawn qiegħda l-kawża tad-dnub tiegħi. Jekk imbagħad nagħmel xi ħaġa bla ma rrid, kont ngħid li qiegħed mhux nagħmilha iżda nġarrabha fuqi. U għalhekk mhijiex ħtija tiegħi, imma piena li inti tagħtini b'kastig ġust. U kont nissokta nistaqsi, min ħalaqni? Mhux Alla tiegħi li mhuwiex biss tajjeb imma t-tjieba nfisha? Mela mnejn hu ġej li jiena rrid il-ħażin u ma rridx it-tajjeb? Forsi dan biex ikun jistħoqli kastigi ġusti? Min hu dak li xeħed u nibbet fija l-erq tal-imrar meta jien kolni kemm jien inħlaqt minn Alla tiegħi l-aktar ħelu? Jekk dan ġej mix-xitan, ix-xitan innifsu minn fejn hu ġej? Jekk kien hemm rieda ħażina li minn anġlu tajjeb għamiltu xitan, minn fejn ġietu u daħlet fih din ir-rieda ħażina li għamlitu xitan meta kien kollu anġlu magħmul minn ħallieq li żjed twajjeb? Dawn il-ħsibijiet kienu jixħtuni iżjed l-isfel u jifgawni, iżda ma tsewniex sal-qiegħ ta' dak li żball li fih ħadd ma jfaħħrek meta jgħid li l-ħażen iġarrab lilek u mhux jagħmlu l-bniedem. Bqajt nagħmel ħilti biex nara fil-veritajiet l-oħra wkoll, bħalma raft li dak li ma jistax jitħassar huwa aħjar minn dak li jitħassar. U għalhekk emmint li int x'int, int ma tistax titħassar. Ħadd ma seta' jew jista' jaħseb f'xi ħaġa oħra aħjar minnek, l-ogħla u l-aqwa ġid. Hi verità kbira u ċerta mill-iżjed li dak li ma jitħassarx huwa aqwa minn dak li jitħassar. Dan jien żammejtu sewwa u għalhekk
kieku int tista' titħassar, kont nista' bħalli kieku xejn nerfa' ħsiebi f'xi ħaġa oħra li aħjar minn Alla tiegħi. Mela kien imissni fittixtek f'din il-verità li jien kont diġà għaraft, jiġifieri li minnu bla taħsir huwa aħjar minn dak li jitħassar. Biex permezz ta' din il-verità insir naf fejn jinsab il-ħażen. Fi kliem ieħor nara mnejn hu ġej l-istess taħsir li bih is-sustanza tiegħek ma tista' tittiefes b'ebda mod. Għax it-taħsir ma jistax imiss lill-Alla tagħna b'ebda mod, la b'xi rieda, la biħtieġa u lanqas b'xi ħaġa ta' bla ħsieb. Huwa Alla u kull ma jrid għalih innifsu huwa tajjeb. Anzi, Alla hu t-tjieba fih innifsu u t-taħsir ma hu tajjeb xejn. Ħadd ma jista' jġelek tagħmel li ma tridx, għax ir-rieda tiegħek mhijiex aqwa mis-seta tiegħek. Biex tkun aqwa, jenħtieġ li inti stess tkun aqwa minnek innifsek, għax ir-rieda u s-seta ta' Alla huma Alla innifsu. X'jista' jiġrilek Alla rrieda lilek li tara f'kollox? Ebda ħaġa ma teżisti ħlief għax inti tarafha. Imma għalfejn dan il-ħafna diskors biex nuru lis-sustanza li hi Alla ma tistax titħassar, meta ma kienet tkun Alla xejn kieku setat titħassar. Fittixt mnejn hu ġej il-ħażen. Imma fittixt ħażin u ma ntbaħħx bil-ħażen tal-istess tfittxija tiegħi. Quddiem il-għajnejn ta' ruħi kont inġib il-ħlejjaq kollha, dawk li nistgħu naraw fil-ħolqien, bħalma huma l-art, il-baħar, l-ajru, il-kwiekeb, is-siġar u l-annimali li jmutu. Kif ukoll dawk li ma narawx, bħalma huma l-qawwiet tas-sema bl-anġli u l-ispirti tiegħu kollha li lilhom ukoll kont nistħajjilhom iġsma mqassmin kull wieħed f'postu. Mill-ħolqien kollu tiegħek għamilt ġabra waħda kbira bl-iġsma skont il-ġens tagħhom. Sew dawk li huma iġsma tas-sew, kif ukoll dawk li kont inqishom bħala iġsma. Il-kobor ta' din il-ġabra ma kienx daqs li juta bil-ħaq, għax dan ma stajtx inkun nafu, imma daqskemm oġob lili. Kienet ġabra magħluqa fl-ispazju minn kull imkien, minn barra u minn ġewwa, mimlija kollha kemm hi bik mulej, li jint bla tarf minn kull naħa. Ġabra qisha baħar mifrux minn kull imkien lejn kull naħa fl-ispazji bla tarf. Baħar wieħed bi sponża kbira daqsiex magħluqa fih, mimlija u mdawra kollha kemm hi bil-baħar bla qies. Hekk kont nistħajlu l-ħolqien tiegħek, magħluq fik u mimli bik li int bla tarf. U kont ngħid dan u Alla u dawn huma l-ħlejjaq ta' Alla. Alla u tajjeb, aqwa wisq u ikbar wisq mill-ħolqien kollu. Huwa tajjeb li ħalaq ħwejjeġ tajba u ara kif huma mimlijin bih u mdawrin bih. Mela fejn hu l-ħażen u kif daħal hawn ġew? X'inhu l-erq tiegħu u x'inhi ż-żerriegħa tiegħu? Jistax ikun li l-ħażen ma jeżisti xejn? Imma jekk ma jeżistix, il-għala nibżgħu minnu u naħerbuh. Jekk ma hemmx għalfejn nibżgħu minnu, mela allura l-istess biża' tagħna u ħażin. Qalbna għal xejn tingħafas u tinħaqar bih u jkun ħażinar għalina jekk nibżgħu minnu meta ma hemmx minn xiex nibżgħu. Mela,
jew tassew jeżisti l-ħażen li nibżgħu minnu, jew l-istess biża' tagħna u l-ħażin. Iżda minn fejn hu ġej il-ħażen la darba Alla t-tajjeb ħalaq dawn il-ħwejjeġ tajba kollha. Tassew li hu l-aqwa u l-ogħla tjieba u l-ħwejjeġ li jagħmel huma tajba inqas minnu. Iżda sew il-ħallieq u sew il-ħlejjaq huma l-kol tajba. Mnejn hu ġej il-ħażen? Kien hemm forsi xi materja ħażina li Alla ta' sura u qassama f'ordni, iżda ħalla fiha xi ħaġa li hu ma bidiliex f'tajba? Jekk kienu hekk, għaliex? La darba hu jista' kollox, ma setax ukoll jibdel il-materja kollha kemm hi u jagħtiha sura oħra b'mod li ma jibqa' xejn ħażin fiha? U wara kollox, il-għala rid jagħmel xi ħaġa minnha minflok ma nqeda bis-seta tiegħu bla tarf biex iġiba kollha kemm hi fix-xejn. Setet din il-materja teżisti kontra r-rieda tiegħu? U jekk kienet minn dejjem, il-għala ħalliha teżisti hekk għal dak it-tul kollu ta' żmien sa ma oġbu jagħmel xi ħaġa minnha. Jekk fejn wieħed oġbu joħlaq il-għala fis-seta tiegħu bla qies ma għamilx b'mod li jietiġi fix-xejn ħalli jibqa' hu waħdu li hu tjieba sħiħa u tassew l-aqwa tjieba u bla tarf. Jekk ma kienx ikun sewwa li t-tajjeb ma jibnix u ma jsawwarx xi ħaġa oħra tajba wkoll, il-għala ma qeritx fix-xejn il-materja l-ħażina u minfloka għamel oħra tajba biex minnha jaħlaq kollox. Is-seta tiegħu ma kienx tkun bla tarf li kieku ma setax jagħmel ħaġa tajba mingħajr l-għajnuna ta' materja mhux maħluqa minnu. Dan it-taħwit kien jimla l-qalbi msejkna u mtaqla, mifnija bil-qrusa ta' ħsibijiet dwar il-biża' tal-mewt u n-nuqqas tal-verità li kont għadni ma sibtx. B'dana kollu, qalbi baqet marbuta bis-sħiħ mal-fidi tal-Knisja Kattolika fi Kristu tiegħek, il-Mulej u Salvatur tagħna. U għat li l-fidi tiegħi kienet għadha mhux f'kollox mibnija sewwa. Għat li kienet għadha mxejra l-hawn u lin barra mill-qies tat-tagħlim. Iżda ruħi ma twarbitx minnha. Anzi baqgħet tixroba dejjem iżjed kuljum. Kontili li ċħadd tbassir għarrieq u t-tewdin ħajjen ta' dawk li jaqraw fil-kwiekeb. Għal dan ukoll Alla tiegħi, irrid infaħħar il-ħniniet tiegħek mill-qiegħ ta' ruħi. Irrid insemmi għajnuna li nafa lilek u lilek waħdek. Għax min jista' jaħlisna mill-mewt ta' kull żball ħliefek li inti l-ħajja li ma tmutx, il-erf li jdawwar l-imħuħ bla ma jeħtieġ hu stess id-dawl, li jmexxi d-dinja kollha sal-weraq li jittajjar mis-siġar. Int batli għajnuna kontra l-ebusija ta' ras li bija ħatta ma' xwejjaħ għaref Vindiċjanu u ma' Nebridju, żagħżugħ bi spirtu tal-għaġeb. Dan kien jgħid u jtenni sikwiet li tbassir tal-ġejjieni mhuwiex xi sena. Imma ħafna drabi jiġri li jsir kif jobsru l-bnedmin għax ix-xorti tkun trid hekk. Fost kull ma jingħad, ġieli jitħabbru ħwejjeġ li jiġru tassew, mhux għax min jobsor ikun jaf se jiġri, imma x'jiftaħ ħalqu u jinsertalu. Nebridju kien ta' din il-fema, għad li kien lawn u lin fiha, waqt li l-ieħor kien iżomma bisħieħ.
inti tajtni għajnuna billi bat li raġel ħabib li ma kienx isiba bitqila li jmur jitlob il-parir ta' dawk li jaqraw fil-kwiekeb. Ma kienx imħarreġ wisq fil-kodba tagħhom, iżda kien iħobb ifittex lil dawk in-nies kif diġà għedt. Kien jaf biġrajja li skont ma qal kien semaħħa minant missieru u li ju xejn ma ntebaħx qawwa kellha biex tbiddillu fehmtu dwar l-astroloġija. Dan ir-raġel jismu Firminu kien għadda mit-talim liberali u sar jinqala wisq bil-sienu. Ġi għandi bħala l-ħabib għażiż ħafna tiegħu u staqsini fuq ħwejjeġ li fihom kellu l-aqwa tama f'din id-dinja. Rrid ikun jaf x'jidirli mill-kostellazzjonijiet tiegħu, għax hekk isejħulhom. Jien li fuq dan kont diġà bdejt inxaqleb lejn il-fema ta' Nebridju, ma rridx nibqa' lura milli nobsorlu xi ħaġa u ngħidlu dak li ġieni f'moħħi, għad li kont dubjuż minnu. Imma żidt ngħidlu li issa kont għodni ċert mill-fruwa ta' dak id-bassir taċ-ċajt. Imbagħad qalli li missieru kien iħobb ħafna jqalleb dawk il-kodba u kellu ħabib li bħalu u flimkien miegħu kien jinqeda ħafna bihom. It-tnejn kellhom ġibda waħda għalihom u kienu jkebsu f'qalb xulxin ix-xrara għal dawk il-bluwat, hekk li kienu josservaw saħansitra l-ħin tat-twelid tal-frieħ tal-bejjem li jeħilsu fi djarhom u jinnutaw il-qagħda tal-kwiekeb f'dak il-ħin. Ħalli bekk jiġbru tarif skont dik li kienu jqisuha sena. Qalli li skont ma sema minant missieru, meta ommu kienet ila bih, jiġifieri b'Firminu, ħabat li l-qaddejja tal-ħabib ta' missieru kienet hi wkoll tqila. Dan ma setax jaħrab lis-sit li braqqa tal-għaġeb kien ifittex ikun jaf l-irqaqat kollha tal-ħlas imqar tal-klib tiegħu. Għalhekk it-tnej b'dewa kbira għadu jgħoddu l-jiem, is-sigħat, il-minuti u s-sekondi tat-tqala, wieħed ta' martu u l-ieħor tal-ilsira tiegħu. Ġara li t-tnejn ħelsu f'ħin wieħed. U għalhekk l-irġiel kellhom bil-fors jagħmlu l-istess tbassir għaż-żewġ ulied, wieħed għall-ibnu u l-ieħor għall-ilsir tiegħu. In-nisa meta bdielhom l-uġieħ tal-ħlas batu jgħidu lil xulxin x'kien qiegħed jiġri fi djarhom. U kull waħda minnhom qabdet lil xi ħadd biex malli teħles imur iħabbar lill-oħra li t-tifel twieled. Qishom irġejjen fis-saltna tagħhom, kienet ħaġa ħafifa li jom jagħmlu b'mod li l-aħbar titwassal malajr. Firminu s-sokta jgħidli li fit-triq iż-żewġ mibgħutin iltaqgħu f'post li kien bogħod wieħed miż-żewġ tidjar, hekk li l-wieħed u lanqas l-ieħor ma setgħu jaraw fiex ma kinux jaqblu bejniethom fil-qagħda tal-kwiekeb u l-irqaqat tal-ħin. U minkejja dan, Firminu billi twielet minn nies għolja malajr qabad triqat aħjar fid-dinja u stana u kiber fil-ġieħ, waqt li l-ieħor ma ħeles xejn mill-madmat tal-jasar u baqa jaqdi l-sidin tiegħu kif qalli l-istess Firminu li kien jafu. Jien wara li smajt dan kollu u emmintu għax min qaluli kien ta' min jemnu, neħħejt u keċċejt il-barra minn moħħi kull fema oħra li kelli u l-ewwel net fittixt ħafna li warrab lil Firminu mill-ġibda li kellu. Qedtlu li wara li sirt naf il-qagħda tal-kwiekeb tiegħu biex nobsorlu s-sewwa, kien jeħtieġ li nżomm quddiem għajnejja l-istat għoli tal-ġenituri tiegħu. Il-ġieħ moti l-qrabatu fil-belt, il-ħelsien li twildu fih, it-trobbija xierqa tagħhom
u t-talim liberali li ħadu. Imma jekk jiġi l-sir u jistaqsini fuq l-istess għada ta' kwiekeb li kienet tot għalih ukoll biex lilu wkoll nobsorlu s-sewwa, kelli nżomm quddiem għajnejja l-istat baxx ta' niesu, il-jasar tagħhom u ċ-ċirkustanzi oħra li kienu mbedin wisq u xort oħra għal kollox minn dawk ta' Firminu. Bekk kien jiġri li biex nobsor is-sewwa mill-istess tarif nagħmel żewġ tbassiriet ma jaqblux bejniethom, għax jekk jaqblu inkun qed ngħid ħaġa b'oħra. Minn dan jidher kemm hu tassew ċert li jekk wieħed bit-tarif tal-kwiekeb jobsor is-sewwa, dan ma jagħmlux b'xi sena, imma x'jaħbatlu hekk. U jekk ieħor jobsor u jmurlu żmerġ, dan mhux għax ma jkunx tas-sena, imma għax ix-xort itqarraq bih. Wara dan rajt it-triq miftuħa qudiemi. U bejni u bejn ruħi bdejt naħseb xi stajt inwieġeb lil dawk il-boloħ li jaqbdu din is-sena għall-għejxin tagħhom, għax xtaqt inqum minnu fih kontra tagħhom biex inwaqqagħhom għaċ-ċajt u nuri l-iżbal tagħhom. Xi ħadd minnhom kellu mnejn jaqafli u jgħid li jew Firminu jew missieru ma qalux is-sewwa. Għalhekk ħsibt u rajt il-każ ta' meta jitwieldu żewġ tewmien. Fil-biċċa l-kbira wieħed jitwieled minnu fih wara l-ieħor, u l-farka ħin li jkun hemm bejniethom u x'inhu s-siwi li nagħtuha fil-ħajja ma hix daqshekk li l-bnedmin jagħtu każa. U min jaqra fil-kwiekeb ma jilma' ebda sinjali tagħha ħalli bihom jobsor is-sewwa. U għalhekk ma jobsorx is-sewwa, għax kieku lemaħ is-sinjali ta' Esaw u Ġakob kien ikollu jobsor l-istess dwarhom it-tnejn li ġrajjietom ma kinux bħal ta' xulxin. Mela kull ma jgħid ikun fals, jew jekk irid jgħid is-sewwa jeħtieġ li ma jobsorx l-istess, anki jekk is-sinjali li jara ikunu l-istess. Minn dan jiġi li wieħed jobsor is-sewwa mhux għax ikun tas-sena, imma għax xorti tajba. Iżda int, mulej, mexxej li żjed ġust tal-ħolqien, bla ma dawk li jagħtu jew jintalbu parir ikunu jafu. Tnebbaħ bit-tqanqil misterjuż tiegħek lil min jitlob parir ħalli jisma' tweġiba tot għalih skont il-merti moħbija tal-erwieħ. Tweġiba li tingħatalu mill-qiegħ tal-ħaq ġust tiegħek. Il-bniedem ma għandux jiġi u jistaqsik dan x'inhu, dan għalfejn. Le, ma għandux jistaqsik dan għax bniedem hu. U hekk int għajnuna tiegħi ħlistni minn dan l-irbit. Bqajt infittex mnejn u ġej il-ħażen, imma għal xejn. Iżda int ma ħallejtx l-imwieġ ta' ħsibijieti beduni mill-fidi u bqajt nemmen li inti teżisti, li s-sustanza tiegħek ma tistax titbiddel, li int tieħu ħsieb il-bnedmin u li inti ġust. Bqajt nemmen fi Kristu ibnek Sidna, bqajt nemmen li bl-iskruttura mqazza irrikmandata lilna mill-Knisja Kattolika tiegħek bl-awtorità tagħha. Inti ftaħt it-triq tas-salvazzjoni għal bnedmin biex jaslu fil-ħajja wara din il-mewt. Dan it-twemmin żammejtu sħiħ fija u ma ċċaqlaqx minnu. Meta bħerqa kbira bqajt infittex mnejn u ġej il-ħażen. Kemm uġieħ tal-ħlas sofriet qalbi u kemm tniedet Alla tiegħi. Ma kontx naf li int qiegħed fil-qrib tismagħha. Jien nfittex fis-skiet bħilti kollha, b'qalbi mifnija bla ma tlissen kelma.
kont najja tajjat qawwi l-ħnina tiegħek. Int biss kont taf x'in insofri u ħadd mill-bnedmin. Għax kemm minn dbatijiet istajt inwassal fil-widnejn tal-eżes ħbib tiegħi. Kif setgħu jisimgħu l-ajjat kollu ta' ruħi, jekk ma kontx insib żmien u kliem biżżejjed biex insemmaħħulhom. Imma tnejjit qawwi ta' qalbi kien jasal sħiħ f'widnejk. U x-xewqa tiegħi kienet quddiemek. Iżda d-dawl ta' għajnejja naqqasni. Dan id-dawl kien ġewwa fija, waqt li jien inxtħed barra minn innifsi. Id-dawl ma kienx f'xi post, u jien ħarist lejn ħwejjeġ li kienu f'dan jew dak il-post. Ma stajtx insib fejn nistrieħ, għax ebda waħda minn dawn il-ħwejjeġ ma kienet tilqani b'mod li nkun nista' ngħid hawn biżżejjed għalija u hawn tajjeb. Anqas ma kienu jħalluni nerġa' lura u mmur fejn seta' jkun tajjeb biżżejjed għalija. Jien taħtek kont ola minnhom. Fik kont insib il-ħena tiegħi tas-sew, kieku żammejt ruħi taħtek kif int qed li taħti il-ħlejja inqas minni. Dan kien ikun l-aħjar mezz u t-tokk tas-salvazzjoni tiegħi li nibqa' ġbija tiegħek u naħkem lil ġismi waqt li naqdi lilek. Imma tkabbart u qomt kontra tiegħek. Ġrejt għal sidi bil-ħxuna tat-tarki bbozzati tiegħi. Għalhekk sal-iżgħar ħlejja telgħu fuq rasi u għafġuni taħtom u ma tawnix mistrieħ. Ma ħallewlix nifs. Ġrew il-kol f'daqqa l-fuqi minn kull imkien. Jekk inħares madwari kont narhom ġema waħda. Jekk nieqaf naħseb, iġbijat tal-iġsma kienu jżommuni u ma jħallunix nerġa' lura. Qishom jgħiduli fejn int sejjer bniedem bla ġieħ u maħmudx. U ma tnisslu mill-ġerħa tiegħi għax int sħaqt lill-imkabbar bħal midrub għal-mewt. In-nefħa tiegħi firditni minnek. U għajnejja ntebqu bin-nefħa kbira ta' wiċċi. Imma int, mulej, għal dejjem tibqa'. U m'intix se tibqa' għal dejjem tinkorla għalina. Int ħennejt għalija, trab u rmiet, u għoġbok iġġedded kull ma kien tħassar fija. Int kont anqalli ruħi biex inkun bla sabar sa ma nara ċ-ċertezza tiegħek bil-ħarsa tiegħi minn ġewwa. Idek moħbija fejqet u niżlet in-nefħa tiegħi u l-kollirju qawwi ta' dbatijiet u tieqa radli kuljum iżjed id-dawl f'għajnejn ruħi mħawda u mdalma. Qabel xejn, rid turini kemm tieqaf lill-kburin u tagħti l-grazzja lill-lumli. U kemm kont ħanin meta wrejt it-triq tal-umiltà lill-bnedmin bil-verb tiegħek li sar bniedem u għammar fost il-bnedmin. Għalhekk inti nqdejt bi bniedem minn fuq iż-żejjed bih innifsu u bih batt li xi kotba ta' awturi platoniċi maqlubin mill-Grek għal-Latin. Fihom bi kliem mhux l-istess imma jfisser l-istess għal ħafna u ħafna raġunijiet. Jiena qrajt li fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla u kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam
ma jelbux. Rajt li r-ruħ tal-bniedem għat li tixet għad-dawl mhijiex d-dawl imma l-verb Alla u d-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih. Imma d-dinja ma għarfitux. Iżda f'dawk il-kodba ma qrajtx li hu ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru wriet Alla, dawk li jemmnu f'ismu. Fihom qrajt ukoll li l-verb Alla twieled mhux mill-ġisem, anqas mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. Imma li l-verb sar bniedem u għammar fostna dan ma sibtux fihom. Tassew li f'dawk il-kodba b'ħafna modi differenti sibt li liben li kellu n-natura ta' Alla ma qisiex ħaġa maħtufa bis-serqa li hu daqs Alla, kif tassew hu min natura tiegħu. Iżda dawk il-kodba ma jgħidux li huwa xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir, sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. U għalhekk Alla qajmu mill-imwiet u għallih sa smewiet, waqt li żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkobtejhom u kull ilsien jistqar Ġesu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Rajt fihom li jibnek il-waħdini jeżisti minn dejjem miegħek bla tibdil sa minn qabel kull żmien u fuq kull żmien. Li l-erwieħ jieħdu mill-milja tiegħu għall-lena tagħhom u li huma jiġġeddu b'sem mill-erf li jibqa' dak li hu fih innifsu. Iżda fihom ma sibtx li hu fiż-żmien miet għal ħżiena u li jintanqas lill-ibnek il-waħdini maħfirta imma tajtu għalina l-koll. Għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u rejthom li ċkejknin biex huma li jinsabu mħabtin u mtaqlin jiġu għandu u huwa jserraħhom għaliex hu ta' qalb ħelwa u għomli. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa u jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Jara n-niket u d-dieqa tagħna. Jaħfrinna ħtijietna kollha. Weqfin fuq il-koturn qishom laħqu xi erf qola huma ma jisimgħux il-kelmiet. Talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u għomli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għat li l-Alla jarfuħ, la tawħ ġieħ ta' Alla li hu u lanqas raddewlu ħajr, iżda moħħhom intilef fil-bluwa u qalbhom bladen id-dalmet. Waqt li ridu jagħmluha ta' orrief, blieħu. Għalhekk anki f'dawk il-kodba sibt il-glorja ta' Alla li ma jintemx, mibdula ma' idoli u ħafna xbijat. Mas-sura tal-bniedem li jintem, tal-asafar, tal-bejjem berba saqajn u tas-srieb, jiġifieri l-ikel li bih Eżaw fl-Eġittu tilef jeddijietu bħala liben ewlieni għax il-poplu ewlieni ta' ġieħ lir-ras ta' bima berba saqajn flok ma taħ lilek. B'qalbu reġa' dar lejn l-Eġittu u baxxa l-ġbija tiegħek lil ruħu qudiem ġbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Dan hu l-ikel li sibt f'dawk il-kodba u ma ridx induqu. Int mulej, oġbok tneħħi l-għajb taż-żorija minn Ġakobb biex il-kbir jaqdi liż-żgħir u sejjaħt lill-ġnus f'wirtek. Jiena ġejt għandek mill-ġnus
U ftakart fid-deb li ġalt li l-poplu tiegħek joħroġ miegħu mill-Eġittu, għax id-deb kien tiegħek, kien fejn kien. B'fom l-apostlu tiegħek, inti qed lin-nies ta' Ateni li aħna fik ngħixu, fik nitħarku u fik aħna, kif qalu xi wħud minn tagħhom għax ta' bilħaq dawk il-kotba inkitbu hemmhekk. Għalhekk jien ma tajtx każ tal-idoli tal-Eġizzjani li lilhom mid-deb tiegħek kienu jsiru offerti minn dawk li l-verità ta' Alla bidluha ma' gidba u taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lil-ħlejjaq flok ma tawhom lil-ħallieq. F'dak il-qari rajt twissija biex nerġa' nidħol fija nnifsi u taħt it-tmexxija tiegħek nibqa' dieħel sal-qiegħ ta' qalbi. Dan stajt nagħmlu għax int kont il-għajnuna tiegħi. Għalhekk tħalt u bid-daqsxejn ta' dawl f'għajnejn ruħi, il-fuq mill-istess għajnejn ta' ruħi, il-fuq mid-den tiegħi, il-maħt dawl li ma jinbidilx. Ma kienx dan id-dawl ta' kuljum li kulħadd jara. Anqas ieħor bħalu aqwa minnu, donnu l-istess dawl imma jiddi wisq u wisq aktar u jimla kullimkien bil-qawwa tiegħu. Id-dawl li rajt ma kienx hekk, imma ieħor ma għandu x'jaqsam xejn ma' dawn id-dwal kollha. Ma kienx mifrux fuq deni bħaż-żejt f'wiċċ l-ilma, anqas bħalma s-sema u mifrux il-fuq mill-art. Imma iżjed il-fuq għax hu ħalaqni u jiena taħtu għax maħluq minnu. Min jara fil-verità jara flilu u min jara flilu jara fil-ħajja ta' dejjem. L-imħabba tarfu u verità ta' dejjem, imħabba vera, eternità għażiża. Inti Alla tiegħi, lilek nitniet lejl u nar. Meta bdejt narfek, inti rfajtni lejk biex nara li hemm xi ħaġa li kelli nara, għad li kont għadni ma nistax nara. Bir-raġġi qawwija tiegħek għammixt li għajnejja dgħajfa u jien trejett bl-imħabba u l-biża'. Sibt li kont il-bogħod minnek f'ximkien xorta oħra u bħal smajt leħnek mill-logħli jgħidli jiena l-ikel tal-kbar, ikber u tibda tiekol lili, mhux biex tibdel lili fik bħal l-ikel tal-ġisem, iżda biex inti tinbidel fija. U għaraft li b'kastik tal-ħażen inti akkist lil bniedem u bħal kamla qarraqt lil ruħi. U jiena għedt mela mixejn il-verità la darba maji mifruxa la fl-ispazju magħluq u lanqas fl-ispazju bla tarf. Iżda mill-bogħod inti għajjat, anzi tassew jien li jien. Dawn il-kelmiet smajthom kif il-qalb taf tisma' u ma baqali ebda dubju. Kien eħfef għalija niddubita jekk jiena stess inix ħaj milli jekk teżistix il-verità li tista' tingħaraf permezz tal-ħallieq. Imbagħad ħarist lejn il-ħlejjaq l-oħra taħtek u rajt li huma la jeżistu għal kollox u lanqas ma jeżistux għal kollox, imma jeżistu għax ġejjin minnek u ma jeżistux għax mhumiex li inti int. Ta' bilħaq jeżisti tassew dak li ma jitbiddel qatt. Jiena lena tiegħi li nkun qrib Alla,
għax jekk ma nkunx fih, anqas fija nnifsi ma nista' nkun. U jibqa' dak li hu fih innifsu u jġedded kollox. Inti Sidi ma taħtieġ xejn mill-ġid tiegħi. Inti urejtni li l-ħwejjeġ tajba wkoll jistgħu jitħassru. Ma kinux jitħassru kieku kienu l-aqwa ġid. Anqas ma kienu jitħassru kieku ma kinux ħwejjeġ tajba. Għax l-aqwa ġid ma jitħassarx. U l-ħwejjeġ li ma fihom xejn tajjeb ma jibqalhom xejn x'jista' jitħassar. Għax it-taħsir jagħmel id-deni. Iżda ma jagħmilx deni ħlief biss għax iħassar it-tajjeb li jkun hemm. Mela jew it-taħsir mhuwiex deni u dan ma jistax ikun. Jew bħalma hu ċert ħafna il-ħwejjeġ li jitħassru jiċċaħdu mit-tajjeb li jkollhom. Jekk jiċċaħdu mit-tajjeb kollu ma jibqgħux jeżistu iżjed. Jekk imbagħad jeżistu bla ma qatt jistgħu jitħassru, ikunu aħjar minn qabel għax it-taħsir ma jkunx jista' jmisshom iżjed. U x'hemm aktar tal-għaġeb milli wieħed jgħid li l-ħwejjeġ isiru aħjar jekk jitilfu t-tajjeb tagħhom kollu. Mela jekk jiċċaħdu mit-tajjeb kollu ma jibqgħux jeżistu. Jiġifieri li sakemm jibqgħu jeżistu, jibqgħu tajbin. Mela kull ma jeżisti hu tajjeb u l-ħażen li jinfittixt mnejn hu ġej mhuwiex sustanza, għax li kien sustanza kien ikun ħaġa tajba. Infatti, kien ikun jew sustanza li ma tistax titħassar u hekk kien ikun ħaġa tajba mill-iżjed, jew sustanzja li tista' titħassar u din ma tistax titħassar ħlief biss għax hi tajba. Għalhekk ħassejt u rajt ċar li jien għamilt il-ħwejjeġ kollha tajbin u li ma hemm ebda sustanza li ma għamiltiex int. U billi il-ħwejjeġ ma għamilthomx kollha ndaqs. Il-koll jeżistu skont ma kull waħda minnhom hi tajba. U l-koll f'daqqa huma tajbin ħafna għax kull ma Alla għamelu kollox tajjeb ħafna. Fik ma jeżisti ebda ħażen. U mhux biss fik, imma qas fil-ħolqien kollu tiegħek. Ma hemm xejn barrani għalih li jista' jindies fih u jħassar l-ordni li int qed fih. Fil-ħolqien tiegħek hemm ħwejjeġ ma jaqblux ma' oħrajn u li għalhekk wieħed qishom bi ħżiena. Imma fl-istess ħin jaqblu ma' ħwejja oħrajn u minħabba f'hekk jitqiesu b'tajbin. Fihom infushom huma tajba. Dawn kollha li ma jaqblux bejniethom jaqblu mat-taqsima ta' taħt tal-ħolqien li aħna nsejħulha l-art, mottija bis-sema tagħha u sħab u l-irjieħ kif jgħod għaliha. Ma jkun qatt li jiena ngħid mhux li ma kien jeżisti xejn minn dan, għax imqar jekk inħares lejhom biss u forsi kont nixtieq ħwejjeġ aħjar, xorta waħda jkun imissni nfaħrek anki għalihom biss. Għax li int ta' min ifaħrek juruh il-mostri tal-baħar u l-abbissi kollha, in-nar u s-silġ, il-borra u ċpar, l-irwiefen li jisimgħu kelmtek, il-muntanji u l-oljiet kollha, is-siġar tal-frott u ċ-ċedri kollha, il-bejjem selvaġġi u l-annimali kollha, il-bejjem li jitkaxkru u l-asafar li jtiru, is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art,
iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, u x-xjuħ flimkien mat-tfal ifaħħru ismek. U billi mismewiet ukoll ifaħħruk, Alla tagħna. Ħajfaħħruk l-anġli tiegħek kollha fl-ogħla smewiet, l-eżerċti tiegħek kollha, ix-xemx u l-qamar, il-kwiekeb kollha li jiddu, is-smewiet l-aktar għolja u l-ilmijiet ta' fuq is-smewiet, ħajfaħħru dawn kollha l-isem tiegħek. Għalhekk ma bqajtx nixtieq ħwejjeġ aħjar, ħsiebi kien jimraħ fuq il-ħlejjaq kollha, u rajt li dawk ta' fuq huma aqwa mill-oħrajn ta' taħt, iżda b'moħħi aktar miftuħ, ist li aħjar il-ħolqien kollu kemm hu mill-ħlejjaq ta' fuq biss. Mhijiex sewwa l-fehma ta' min fil-ħolqien tiegħek jara xi ħaġa li ma toġbux kif anqas il-fehma tiegħi ma kienet sewwa meta ħafna ħwejjeġ magħmula minnek ma kinux joġbuni. U billi ruħi ma s-sogreċ tajt li Alla tiegħi ma joġobix, ma riditx taraf bħala ħolqien tiegħek il-ħwejjeġ li ma kinux joġbuha. Bekk waqgħet fil-fehma li jeżistu żewġ sustanzi. Imma din il-fehma ma serħitilix rasa u għalhekk bdiet tgħid diskors mhux tagħha. Hija warbet din il-fehma u sawret għaliha nfisha Alla li jinsab kullimkien fl-ispazju bla tarf. Ħasbet li dan Alla kien int, qeditu ġo qalba u reġgħet saret it-tempju tal-idolu tagħha li inti tobgħod. Iżda wara li int, bla ma kont naf, weżint li rasi u għalaqt li għajnejja biex ma nħarisx lejn fruat, jien twarrabt kemm xejn minn innifsi u l-bluwa tiegħi tħeddlet. Meta stembaħt rajt lilek, bla tmiem iżda mod ieħor, dera li ma ssawritx mill-ġisem. Ħarist lejn il-ħwejjeġ l-oħra u rajt l-eżistenza tagħhom jafu għalilek u li huma kollha mitmuma fik, mhux bħalli kieku f'ximkien, iżda għaxidek li il-verità taħfen kollox. Rajt li kollox huwa veru tal-li hu. U ebda ħaġa ma jifalza ħlief meta nistħajlu li idik li ma ix. Rajt li kull ħaġa taqbel mhux biss mal-post tagħha, iżda wkoll maż-żmien tagħha u li int waħdek ta' dejjem ma bdejx taħdem wara li kien għadda żmien bla qies, għax iż-żminijiet kollha sew dawk li diġà għaddew u sew dawk li għad jgħaddu ma jiġux u jmorru mingħajrek li taħdem u tibqa'. Fimt, għax jiena stess ġarrabt li xejn mu tal-għaġeb jekk min mhux f'saħħtu jbati biex jiekol il-ħobs li joġob lil minu f'saħħtu u jekk il-għajnejn morda ma jaħmlux id-dawl li jenni lill-għajnejn safja. Il-ġustizzja tiegħek ma toġobx l-ħżiena u wis inqas joġbuhom is-srieb u d-dud għad li jint ħlaqthom tajba u qedthom sewwa f'posthom l-isfel fil-ħolqien tiegħek. Dan il-post jixraq lill-ħżiena wkoll jekk jitqiesu skont dak li fih ma jixbħux lilek, għax jekk inqisuhom skont dak li fih jixbħu lilek, ikun jixirqilhom post ogħla. Meta staqsejt x'inhu l-ħażen, sibt li mhuwiex sostanza, iżda hu t-taħsir tar-rieda li timbaram l-isfel mill-ogħla sustanza. Minnek, o Alla, biex iddur lejn il-ħwejjeġ l-aktar baxxi, tarmi l-ġewwieni tagħha u tintefaħ minn barra.
Bqajt mistaġeb bija nnifsi kif kont diġà bdejt inħobb lilek u mhux xi fantażma minn flokok. Iżda l-għena tiegħi falla tiegħi ma kienx sħiħ għal kollox, għax ġieli xi drabi ġmielek kien jisraqni. U minnu fih, it-toqol tiegħi nnifsi kien jifridni minnek u jixħetni mal-art fost it-tnejt tiegħi. It-toqol tiegħi kienet l-istess drawwa li rabtitni mal-ġisem. Iżda t-tifkira tiegħek baqgħet ħajja fija u ma kien baqali ebda dubju li jeżisti dak li ħtieġ li ninaqat miegħu. Imma kont għadni ma nistax ninaqat miegħu għax ruħna mtaqla b'ġisem li jitħassar u għar-ruħ li taħseb u pis it-tafal li fih tagħmmar. Kont ċert fuq li ċert li l-ħwejjeġ li fik ma jidrux, jiġifieri is-seta tiegħek ta' dejjem u d-divinità tiegħek setgħu jingħarfu sa mill-ħolqien tad-dinja permezz tal-ħlejjaq. Kont nistaqsi l-għala joġobni l-ġimiel tal-iġsma jew tas-sema u sew tal-art. Fittixt li ma kienu l-mezzi li jenuni biex nagħmel ġudizzju tajjeb mill-ħwejjeġ li jitbidlu u ngħid dan messu kien hekk u dak le. Jiena u nistaqsi u nfittex il-għala kont nagħmel dawn il-ġudizzji. Sibt li ola minn deni li jitbiddel hemm l-eternità vera u li qatt ma titbiddel tal-verità. U hekk tarġa wara l-oħra tlajt mill-iġsma sar-ruħ li tħoss permezz tal-iġsma, mir-ruħ sas-seta ġewwenija tagħha li s-sensi tal-ġisem iwasslula kull ma jħossu minn barra, kif jiġri fil-bejjem ukoll. U minn hawnhekk bqajt tiela sas-seta tar-raġuni li għall-ġudizzju tagħha jitressaq kull ma jgħaddi mis-sensi tal-ġisem. Imma għaraft li anke din is-seta ġewwa fija tista' titbiddel u għalhekk issoktajt tiela sad-den, warrabt drawwieti minn moħħi, dbejt mill-kontradizzjonijiet tal-ħafna fantażmi tiegħi u fittixt x'kien dak id-dawl li bih stqarrejt bla dubju li dak li ma jitbiddilx huwa aqwa minn dak li jitbiddel. Id-dawl li bih għaraft li hemm essri ma jitbiddilx. Għax kieku ma għaraftx b'xi mod li dan l-essri jeżisti, b'ebda mod ma kont nista' nqisu aqwa minn kull ma jitbiddel. U hekk wasalt f'dak li jintlemaħ f'għamża ta' għajn. Rajt li l-ħwejjeġ li fik ma jidrux, stajt narafhom permezz tal-ħlejjaq, iżda ma seħħlix inwaħħa l-ħarsti fihom. Moħħi dajje fix-xellef u rġajt għalli kont. Baqali biss tifkira għażiża u bħal xewqa tar-rieħa tfuħ tal-ikel li kont għadni ma nistax nieklu. Fittixt it-triq biex nikseb saħħa biżżejjed ħanitenna bik. Iżda ma sibtiex. Sa ma żammejt sħiħ mal-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem Kristu Ġesu li hu fuq kollox. Alla mbierek għal dejjem ta' dejjem. U sejħilna u qalilna jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. U ħejja għal bniedem ikel li kont għadni bla saħħa biex nieklu. Għax il-verb sar bniedem biex jisqililna trabi
il-ħalib tal-erf tiegħek li bih ħlaqt kollox. Kont għadni ma ċekkinx biżżejjed biex nilqa' lill-Alla tiegħi, lil Ġesu li ċekken, u t-talim tad-djufija tiegħu kont għadni ma fimtux. Il-verb tiegħek, il-verità ta' dejjem ola mill-ola ħlejjaq tiegħek, jerfa' leħ floli il-dawk li joqogħdu għar-rieda tiegħu. Iżda hawn fuq l-art huwa bena għalih dar mit-tajn tagħna biex bija jniżżel lil dawk li jobdu mill-loli tagħhom u jerfa'hom leħ, ifejjaqhom min-nefħa tagħhom u jgħajjex imħabbithom u ma jħallihomx jibqgħu miexja mistrieħa fuqhom infushom, iżda jsiru dgħajfa meta f'riġlejhom jaraw id-divinità li saret dgħajfa u libset magħna l-libsa tal-ġild tagħna. U hekk jinxteħtu fl-art għajjenin qudiema biex hija tqum u twaqqafhom fuq riġlejhom. Jien kont naħseb xort oħra. Għalija Kristu Sidi kien bniedem ta' erf li ma jistax ikun hawn ieħor bħalu. L-iżjed għax derli li bit-twelid tiegħu tal-għaġeb minn verġni stħaqlu li Alla minħabba fina iżejnu b'awtorità kbira bħala Mgħallem biex bl-eżempju tiegħu jurina kif immaqdru dak li hu tal-art ħalli niksbu l-ħajja ta' dejjem. Imma t-tifsira moħbija fil-kelmiet il-verb sar bniedem. Anqas li ċken ħiel tagħha ma kelli. Minn dak li nkiteb fuqu, sirt naf li huwa kiel u xorob, raqat, mexa, feraħ, tnikket u tħaddet, u li dak il-ġisem ma naqatx mal-verb tiegħek mingħajr ruħ u den ta' bniedem. Dawn il-ħwejjeġ jafhom kull min jaf li l-verb tiegħek ma jistax jitbiddel. U jien ukoll sirt nafhom skont ma stajt u qatt ma kelli dubju fuqhom. Il-bniedem ġieli bir-rieda tiegħu, iċċaqlaq il-membri ta' ġismu u ġieli ma jċaqlaqhomx. Xi drabi jħoss bis-sensi tiegħu u drabi oħra ma jħoss xejn. F'ħin wieħed ifisser ħsibijietu bi kliem għaqli u f'ħin ieħor jibqa' sieket. Dawn huma kollha azzjonijiet ta' ruħ u moħħ li jitbidlu u hemm miktub li hu wkoll għamilhom. Jekk mhux tassew li għamilhom, hemm il-periklu li l-kidba kollha kemm hi tista' titgiddeb u l-bnedmin ma jibqalhom xejn x'jemmnu fl-Iskrittura għas-salvazzjoni tagħhom. Mela, la darba kull ma nkiteb fuqu huwa veru. Fi Kristu għaraft bniedem sħiħ. Mhux biss ġisem ta' bniedem jew ruħ f'ġisem bladen, iżda bniedem tas-sew li fil-fema tiegħi kien aqwa mill-bqija. Mhux għax hu kien il-verità fiha nfisha, iżda minħabba l-kobor u l-għoli tan-natura tiegħu bħala bniedem u għax kellu sehem mill-erf aqwa minn kulħadd. Alipju min-naħa tiegħu kien tal-fema li l-Kattoliċi jemmnu li Alla sar bniedem fis-sens li fi Kristu kienu jinsabu Alla u l-ġisem biss. Min għalih Kristu ma kellux ruħ u den ta' bniedem u kien iżomm sħiħ li kull ma tradizzjoni tgħid fuqu ma setax isir ħlief minn bniedem moni bil-ħajja u r-raġuni.
Minħabba f'dawn il-femiet kien miexi bil-mod lejn il-fidi nisranija. Meta mbagħad intebaħ li dan sewwa sew kien l-iżball tal-eretiċi apollinaristi, bil-ferħ kollu beda jxaqleb lejn il-fidi kattolika. Ngħid għalija nistqar li domt ftit aktar minnu sa ma fimt kemm il-verità kattolika titbiet mill-qerq ta' Fotinu dwar il-kelmiet il-verb sar bniedem. Tassew, il-kixfa tal-ħażen tal-eretiċi turi ċar x'inhu l-ħsieb tal-Knisja tiegħek u xi xandar fit-talim sħiħ tagħha. Kellhom iqumu l-ereżiji biex jidher minn fost id-dgħajfin kien sod. Il-qari tal-kotba tal-filosofi platoniċi fetaħ li għajnejja biex infittex verità bla ġisem u permezz tal-ħlejja għaraft dak li fik ma jidirx. Dan kollu żamni lura għax ħassejt li kien hemm ħwejjeġ li d-dlamijiet ta' ruħi ma kinux qed iħalluni nilmahom. Kont ċert li inti teżisti u li int bla tmiem, bla ma tinfirex fi spazji magħluqa jew fi spazji bla tarf. U kont ċert li teżisti tassew għax int dejjem l-istess, qatt ma ssir ieħor u ma għandekx membri li jitħarku. Il-ħwejjeġ l-oħra huma kollha ġejjin minnek u l-aqwa prova ta' dan hi l-istess eżistenza tagħhom. Kont ċert minn dan kollu, iżda kont għadni dgħajjef wisq biex insib il-għaxqa tiegħi fik. Kont biss nagħmilha tal-għaref u nlablab, waqt li kont mhux nitarref imma nitarraq għal kollox jekk ma nfittix it-triq tiegħek fi Kristus Salvatur tagħna. Waħħalt f'moħħi li rrid nidher għaref, jien li kont maħqur bil-kastik tiegħi bla ma nxerred dema minn fuq kif kont bil-erf tiegħi. Fejn kienet dik l-imħabba li tibni fuq is-sies tal-umiltà li hu Kristu Ġesu? Meta qatt dawk il-kotba setgħu jgħallmuni din l-imħabba? Inti ridthom jiġu f'idejja qabel ma ndawwar ħsibijieti fuq l-iskrittura tiegħek. Naħseb li dan ridtu biex nibqa' nżomm f'moħħi x'tallimt minnhom. Ħalli mbagħad wara li nkun sibt kwieti fil-kotba tiegħek, wara li b'subajk tkun dewwejt u fejjaqt il-ġrieħi tiegħi, inkun nista' nifhem u naraf x'qabża hemm bejn il-moħħ li jiżżarġan u l-moħħ li jistqar, bejn dawk li jafu fejn għandhom imorru bla ma jafu mnejn jgħaddu u t-triq li twassalhom f'Art Elena, mhux biex iħarsu biss leha, iżda wkoll biex jagħmru fiha. Li kieku dawk il-kotba ġewni f'idejja wara li qrajt l-iskrittura mqazza tiegħek u doqt ħlewwietek fiha, għandhom nejn kienu jġarfuni minn fuq is-sies tat-tieba, jew jekk nibqa' wieqaf fit-tagħlim tas-saħħa li xrobt mill-iskrittura, kont nibda naħseb li wieħed forsi jista' jikseb l-istess tagħlim anki jekk jistudja dawk il-kotba biss. Għalhekk b'ħerqa liema bħala inxtħett għall-qari tal-kotba tal-Ispirtu tiegħek, l-aktar littri ta' Pawlu l-Apostlu.
Imbagħad diebu minn moħħi l-kwistjonijiet kollha li bihom xi drabi derli li l-Iskrittura twaqqa lilha nfisha bi kliema stess u ma taqbilx max-xhieda tal-liġi u l-profeti. Rajt li hi wiċċ wieħed fil-kliem safi tagħha u tallimt nifraħ broda fuqi. Jien u naqra sibt illi t-talim veru li kont rajt b'nadi oħra u hawnhekk moni bil-grazzja tiegħek biex min jara l-verità ma jiftaħarx bħalli kieku ma natalu xejn. La l-verità stess li qiegħed jara u lanqas is-seta biex biha jara. Għax x'għandu li ma natalux. Barra minn dan, mhux biss jitħeġġeġ ħalli jixħet ħarstu fuqek li int dejjem l-istess. Iżda wkoll ifittex jitfejjaq biex jista' jkollu lilek. Min imbagħad ma jistax jarak għax jinsab il-bogħod. Għandu jaqbad it-triq li twasslu biex jarak ħalli inti tkun tiegħu. Għax jekk wieħed skont il-bniedem ta' ġewwa toġbu l-liġi ta' Alla, x'se jagħmel bil-liġi l-oħra fil-membri ta' ġismu li titqabad kontra l-liġi ta' moħħu u tjassru taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismu? Inti ġust, mulej, imma aħna dnibna u għamilna l-ħażin. L-emejjel tagħna huma ħżiena u t-toqol ta' idek fuqna u bil-ħaq kollu tlaqtna fidejn il-midneb tal-qedem li jmexxina lejn il-mewt billi jdawwar ir-rieda tagħna u jagħmilha tixbaħ lir-rieda tiegħu li biha ma żamx mal-verità tiegħek. X'se jagħmel il-bniedem imsejken? Min se jeħilsu minn dan il-ġisem tal-mewt ħlif il-grazzja tiegħek f'Ġesu Kristu Sidna li int nissiltu sa minn dejjem u ħlaqtu sa mill-bidu ta' emilek. Il-prinċep ta' did-dinja ma sab fih xejn li ħaqqu l-mewt u madankollu taħ il-mewt. U bekk il-kidba li kien hemm kontrina tħassret. Dawk il-kodba ma jsemmu xejn minn dan. Fihom ma naqrawx fuq il-wiċċ tat-tjieba tiegħek, fuq id-dmugħ tal-istqarrija, is-sagrifiċċju tiegħek, ir-ruħ niedma, il-qalb maqsuma u sobiena, is-salvazzjoni tal-ġens, il-belt tarusa, ir-ran tal-Ispirtu Santu u l-kalċi tal-fidwa tagħna. Ħadd f'dawk il-kodba ma janni u jgħid mhux falla l-mistrieħ ta' ruħi. Min għandu tiġini s-salvazzjoni u Alla tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi. Xejn ma jċaqlaqni. Ħadd fihom ma jisma' lil dak li jsejjaħ u jgħid ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin. Ma jistħoqilhomx jitgħallmu minnu li hu ta' qalb ħelwa u umli. Għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Il-bniedem minn fuq għolja kollha siġar jista' jilmaħ il-belt tas-sliem bla ma jsib it-triq li tagħti għaliha. U għal xejn jitħabat f'modijiet imħarbta magħluq dawra mejt mill-ħbit ta' dawk li ħarbu u tbedu minna u marru wara l-prinċep tagħhom li hu l-iljun u s-serb. Dan kollu minnu. Iżda mbagħad hi ħaġa oħra li wieħed iżomm fit-triq li jagħti għal dik il-belt imdawra bis-swar tal-ħakem tas-sema
fejn dawk li nfirdu mill-qtajja tal-oli ma jistawx jisirqu. U ma jaħarbu minn din it-triq bħalli kieku il-qatla tagħhom. Jiena u naqra l-kidba tal-inqas wieħed fost l-apostli tiegħek. Dawn ħsibijiet niżluli fil-qiegħ tal-ġewwieni tiegħi u ħarist lejn l-emejjel tiegħek u bżajt.